Hawnhekk se nipproteġukom u se tkunu sikuri. Dan hu l-mod li bih ir-ristoranti u l-istabbilimenti tal-ikel qed jilqgħu il-klijenti mill-ġdid fl-ewwel ġimgħa sħiħa mir-rilaxx parzjali ta' miżuri b'rabta mal-COVID-19. Crew ta' One News żar żewġ ristoranti ewlenin fil-Belt Valletta u Tas-Sliema fejn tard is-Sibt wara nofsinhar kienu għaddejjin bil-preparamenti għas-servizz ta' filgħaxija. Hawnhekk stajna ninnotaw kif ir-ristoranti adottaw miżuri ġodda ta' tindif biex ikunu konformi mal-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet. Charlotte Sullivan, sit ta' ristorant fil-Belt, spjegat li l-klijenti saru jistaqsu minn qabel dwar x'miżuri qed jieħu l-istabbiliment qabel ma jmorru. Dina kienet l-ewwel ġimgħa ġifieri ftaħna għax x'imkien tibda, qed tifhem. Però l-klijenti huma ftit meta jiġu jistaqsuk ħafna domandi, ġifieri fuq l-iġene u aħna nispjegaw kollox. U mbagħad iħossuhom iktar komdi. Iżda minkejja dan id-domanda għas-servizz għadha hemm, tant illi ġimgħa wara li fetaħ mill-ġdid 11-il persuna kkuntattjaw l-istabbiliment biex jieħdu servizz. Il-bidu li ftaħna ġifieri kuljum kien hemm żieda żgħira u nies iċemplu jisaqsu x'inhuma l-miżuri, ġifieri diġà hemm domanda, qed tifhem. Sempliċement hija jridu jħossuhom komdi. In-nies, qed tifhem, jridu jħossuhom komdi li jiġu. Melanie Kelly, l-uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi tal-kumpanija Medejja, spjegat illi issa l-istabbilimenti qed jagħtu servizz lil madwar nofs l-ammont ta' klijenti li kien ikollhom qabel fid-dawl li issa ħadu l-miżuri kollha meħtieġa biex jagħtu servizz sikur. Meta l-klijent mbagħad jordnaw aħna ntuhom menu li huwa one time use u meta jispiċċaw u jitilqu full sanitization tal-mejda, is-siġġijiet u dak kollu li huma użaw. Darbtejn fil-ġurnata nagħmlu full fumigation tal-post, kull filgħodu u anke kull filgħaxija. Minkejja din ir-realtà ġdida kelli tinsab fiduċjuża illi dimenti li kulħadd jimxi ma' dawn il-protokolli il-ġodda, in-negozji u l-istabbilimenti lokali jerġgħu jibdew joperaw b'mod normali ma jdumux. Ċerta li jekk inżommu dawn il-miżuri nimxu l-qoddim u jekk Alla jrid kif jgħaddu l-ġimgħat dejjem inkunu nistgħu naħdmu aħjar, imma so far so good. Qegħdin nagħmlu dak kollu li nistgħu li meta jiġu l-klijenti jistgħu jinsabu ċerti li jtnuħdu l-miżuri kollha, allura jekk jiġu hawnhekk hu. They're protected, they're safe. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.